Nhar is-Sibt 19 Ottubru il-pubbliku se jkun jista' jattendi għall-14 l-edizzjoni tal-Festival taċ-Ċikkolata tal-Ħamrun. Il-festival li kiseb popolarità kbira matul is-snin din is-sena mistenni jkompli jikber anke fit-toroq ta' madwar triq il-kbira San Giuseppe. Aktar dwar dak li se jkun qed jara l-pubbliku lil hinn miċ-ċikkolata tkellem magħna s-Sindku Ħamrunis Christian Samut. Għandek numru ta' talenti Martin li jkunu maqsumin fuq 6 parks differenti mifruxin fit-toroq tal-Ħamrun li nkunu wkoll nżidu l-erja fejn isir dan il-festival u apparti daw ukoll għandek laqdiet u anke wkoll pereżempju jkollna l-knisja, kappelli miftuħin u anke wirjiet differenti biex intaħlu ftit kultura wkoll. Ma daw għandek il-business community li tkun miftuħa għal dan l-avveniment importanti u hekk inkunu naraw ukoll vetrina ta' dak il-lokal tagħna x'kapaċi joffri. F'konferenza tal-aħbarijiet fejn tħabbret l-edizzjoni ta' din is-sena tal-festival intqal kif hu mistenni li dan jilqa' fih danu tipi differenti ta' ċikkolata minn pajjiżi diversi. Dan minn barra li wara s-suċċess li ġabet magħha l-iskultura ta' Maximus ta' Russell Crowe is-sena l-oħra, din is-sena qed titħejja skultura sorpriża oħra kif tkellem magħna iċ-ċikkolatier Tiziano Kassar. Din is-sena ddeċidejna li nagħmlu leġendarju tal-futbol, leġendarju ta' kull żmien ġifieri. U ovvjament ħajkun relatata mal-futbol, ġifieri nixtieq li s-sorpriża tiġi żvelata, però qed inħallu dak l-element biex ovvjament anke n-nies jattendu s-Sibt biex jaraw l-element tax-xogħol li nkunu ħdimna ta' ċikkolata. Li nista' ngħid li naħseb bħala pis dis-sena ta' ċikkolata tkun naqra iktar minn tas-sena l-oħra. S'issa diġà ħdimt mal-160 kilo ċikkolata. Preżenti għall-konferenza kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Gvern Lokali Alison Zerafaċivelli li filwaqt li ħeġġet lil pubbliku biex jappoġġja dan l-avveniment spjegat kif dan qed jittella bl-għajnuna ta' fondi mill-iskema ta' diviżjoni lokali għall kunsilli lokali għall attivitajiet kulturali annwali.